Din l-iskola hija mimlija faċilitajiet sportivi. Jispikka l-aktar il-ground ta' terf artificiali. Qabel meta niġi u jfaw jawmi dejjem joqgħodu b'dar xi tbeġġila jew jekk wisa xejn. Il-gvern qed jaħdem biex il-grounds kollha tal-iskejjel tal-gvern ikunu bħal dan bit-terf artifiċjali. Din l-iskola ġi wkoll it-tim nazzjonali tal-futbol. Qed esperjenza sabiħa u kien hawn players tal-Roma Nazzjonali. Imma l-isport mhux futbol biss. Jiena nagħmel ir-rugby. Għanna l-basketball, għanna l-futbol, għanna n-nets u kol tal-volleyball. U għazempju għanna il-sand pit fil-ground ta' terf, nistgħu noqogħdu naqbżu. Għanna dik l-induru hemm li noqogħdu nduru bil-laps. Għanna l-ġim. Isir ukoll taħriġ fl-arti marzjali, fil-hockey. U dawn l-istudenti jibqgħu wara l-ħin tal-iskola jitħarġu fil-handball. Din l-iskola hawn ħafna grounds differenti fejn it-tfal jistgħu jilagħbu fil-break. Il-form għandna għandu il-grounds ta' isfel. Il-form 2 għandhom il-Greek Theater fejn jilagħbu, il-form 3 jilagħbu fil-ground l-aħmar u l-form 5 u l-4 jilagħbu fil-ground il-Libertà. Fil-iskola aħna konna jew min jaħbas il-maxuxin, konna speċjaw niġġieldu għall-lasti, min jasal l-ewwel, imħatri għall-lasti. Imma fil-break, it-tfal ma sibhomx biss fil-grounds. Din il-librerija. Huwa l-unika post qisu silenzjuż hemmhekk. Biex fil-break niflok toqgħod barra u kun hemm dak l-istorbi kollu tista' titħol il-librerija tqgħod taqra xi ktieb hemmhekk. U għandek fejn taħdem ukoll għax speċi se tuża computer. Il-fatt li fil-librerija għandna bejn wieħed u ieħor minn computers hemm it-tfal jew l-istudenti li ma jkollhomx computer id-dar ikollhom aċċess li jistgħu jiġu fil-break u dejjem jistgħu jagħmlu użu mill-internet ukoll barra relatati wkoll ma' suġġett li qed ifittxu. F'din il-librerija diġa hawn 4,500 ktieb u mistennija tkompli tikber. Ikunu jistgħu jisselfu kotba u jdumu 2 weeks għandhom u hemm oħrajn li jistgħu jużawhom biss tal-referenza u jħalluhom hemm jarawhom hemmhekk fil-librerija. Qalis qed naqra s-sensiela Scream Street jismu. Naqra tal-biża' u naqra f'Venturus. Fil-break ikun hawn ukoll il-klassi ta' dram. Din il-play li għamlu l-istudenti għal Prize Day. Jien ħadd semmejn aktar fija, ħadna pjaċir konna grupp kbir u kelli ta' tifel imbeżża ħafna. Fid-drama, it-tfal ma jitħarġux biss fir-rextar. U s-ser tana l-opportunità li nikdbu aħna l-iskript, mux jiktibaw, għalli nkunu għamilna xaħġa aħna. Illum it-tfal kollha tal-form 1, 2 u 3 qed jingħataw kard li biha jistgħu jattendu attivitajiet kulturali u jżuru mużewijiet. Bilaħu żgħid eżempju jiena, mort mużew vera sabiħ. Fis-sala tal-Iskola Marija Reġina nsibu wkoll jitħarġu grupp ta' studenti mużiċisti. Dawn għadu rock band.